Il-Kummissjoni Elettorali għalqet ir-Reġistru Elettorali li fuqu se tkun qed issir l-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu li ġej. B'kollox eleġibbli jivvutaw hemm 355,025 votant, jiġifieri madwar 13,000 votant iżjed mill-aħħar elezzjoni ġenerali fl-2017. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis Gatt qal li matul tmiem il-ġimgħa se jsir l-istampar tad-dokument tal-vot. Gatt qal kif dawk li nhar is-26 ta' Marzu se jkunu msefrin jew rikoverati fi sptar jistgħu jivvutaw ġimgħa qabel, jiġifieri nhar is-Sibt 19 ta' Marzu. Kull ma jridu jagħmlu immorru l-uffiċċini tal-Kummissjoni Elettorali minn nhar it-tnejn il qudiem u n-naxxar u hemmhekk jew inkella r-raba' tgħawdex u hemmhekk jiffirmaw dikjarazzjoni illi fis-26 ta' Marzu ħajkunu msifrin jew ħajkunu rikoverati l-isptar. Tajb li ngħid illi l-Kummissjoni Elettorali ma tkunx qed titolbok l-ebda dokumentazzjoni ta' biljett jew ta' appuntament l-isptar xejn minn dan, imma ġast ikollok bżonn karta tal-identità u d-dikjarazzjoni tkun ġuramentata. Fl-aħħar jiem ukoll il-Kummissjoni Elettorali ħabbret li għal dawk li jinsabu msefrin u jridu jiġu jivvutaw se jkun hemm titjiriet apposta tal-Air Malta. Dawk li jridu japplikaw għandhom jagħmlu dan fuq 00-356-21418-118. Tajb ngħid illi daw il-persuni jistgħu jiġu kemm għas-26 ta' Marzu, jew inkella jistgħu wkoll jiġu għat-19 ta' Marzu fl-advance voting. Importanti fiż-żewġ dati li huma ta' 19 ta' Marzu jilħqu jaslu qabel sa 18 ta' Marzu fl-ofsinhar sabiex jiffirmaw dikjarazzjoni mal-Kummissjoni illi fis-26 ħajkunu msifrin u jkunu jistgħu jivvutaw fit-19 ġewwa Trade Fair Grounds. U għal dawk li ġejjin 26 importanti li jilħqu jaslu sa l-24 ta' Marzu nofs il-lejl sabiex ikunu jistgħu jiġbru d-dokument tal-vot tagħhom mill-premises tal-Kummissjoni Elettorali ġewwa n-Naxxar. Is-Sur Gatt temm billi fakkar biex min għandu xi mistoqsija marbuta mal-proċess elettorali jista' jikkuntatti għall-Partit Laburista fuq 2090-1531 jew 2090-1528.